L-aħbar li Manuel Kuxkiri twaqqaf mill-mexxej Laburista Robert Abela milli jkompli l-programm tiegħu fuq l-istazzjon tar-Radju Laburista għan inkwiet u firdiet fih dan l-istess partit. F'battibek li għaddej bejn esponenti tal-Partit Laburista fuq il-medja soċjali tqajmet il-mistoqsija dwar ta' minnu il-Partit Laburista u għalfejn isiru l-maratoni ta' ġbir ta' fondi għall-Partit Laburista. Fost dawk li ma baqgħux siekta quddiem l-arroganza li d-deċiżjonijiet jittieħdu minn Kastilja kien hemm Jason Mikallef li fuq il-medja soċjali iddefenda lilu nnifsu għall-attakki li qed isiru lill-istazzjon tal-partit li huwa jmexxi. Jason Mikallef iddikjara b'mod mill-aktar ċar li hu ma kellux jaqsam xejn mad-deċiżjoni li ttieħdet minn wara daru u bla konsultazzjoni ma' ħadd. Kostret niddikjara pubblikament li ma kelli l-ebda sem fid-deċiżjoni li l-programm ta' Manuel Kuxkiri jitwaqqaf ħesrem u wisqanqas ġejt ikkunsultat b'din id-deċiżjoni. Il-programmi ta' natura politika fuq One Radio u One TV kienu minn dejjem u għadhom sal-lum deċiżjoni tal-Partit Laburista, inkluż il-preżentaturi. B'dak kollu li qed iseħħ qed joħroġ fid-der kemm ċerti deċiżjonijiet qed jittieħdu minn Kastilja u din ta' Jason Mikallef mixejn għal kritika ċara u diretta lejn Robert Abela e kif hemm diverġenzi kbar bejn it-tmexxija tal-Partit Laburista ta' Robert Abela u l-Partitari Laburisti. Iżda dan il-fattur ta' inkwiet li Robert Abela mu qed jikkonsulta ma' ħadd qed iqajjem tħassib u nuqqas ta' konsultazzjoni u l-arroganza li bih qed jiggverna Robert Abela qed idejja anke lill-Partitari Laburisti. Fl-aħħar ġimgħa Abela ma kkunsultax lanqas dwar il-ħatra ta' aġent President tar-Repubblika mal-President innifsu George Vella, lanqas ma kkunsulta mal-Oppożizzjoni fuq l-istess ħatra u fuq ħatriet oħrajn kostituzzjonali. Robert Abela wkoll qed jinjora lill-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika li sab ħatja lil 18 il-membru tal-Kabinett tiegħu li abbużaw mill-finanzi pubbliċi qabel l-elezzjoni li għaddiet. Ma konsultax lanqas ma' residenti tal-Belt Valletta fuq tibdil fil-ħinijiet tad-daq tal-mużika fil-kapitali. Ma qed ikkonsulta lanqas ma' ħadd dwar riformi li tant huma meħtieġa li jsiru fil-pajjiż bit-tama li titwettaq il-ġustizzja. U qed jinjora wkoll l-għajta tal-għoli tal-ħajja li qed tkisser u toħnoq ħafna familji u pensjonanti.